Il-Prim Ministru ta' rendikont tal-ħidma li twettqet matul din il-ġimgħa fosthom bl-inawgurazzjoni ta' ġnien Spencer li se jservi ta' pulmun aħdar fil-Marsa u kif ukoll il-ftehim storiku li ngħalaq mal-ħaddiema tas-servizz pubbliku. Fil-ġimgħat li ġejjin ukoll se nkomplu naraw iżjed minn dawn il-proġetti sbieħ ta' spazji miftuħa. Dalwaqt niftħu witinċita proġetti ieħor kbir dan ta' spazji ħodor u miftuħa li bih se nkomplu nżidu minn dak l-ispazji għaliex aħna dak li nwedu tassew inwettquh was-sena d-dieħla għandna 19 il-proġett ta' spazji ħodor u miftuħa ġodda. Min-naħa l-oħra l-Prim Ministru staqsa min ta' 60,000 euro lil kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech sabiex ikun jista' jħallas il-flus li kienu dovuti minnu wara li kien evada t-taxxa. Hawnhekk Dr. Abela semma l-qerq tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Stedinna l-kap tal-Oppożizzjoni biex nieħdu kafè fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u morna. Kienet nassa. Wara li tlaqna minn dal-kafè ftit tal-ġimgħat ilu dan biss, tafu x'mar jagħmel Bernard Grech? Mar dritt jirrapportani lill-maġistrat li jmexxi l-inkjesti u qallu illi waqt il-kafè ħareġ li jien kont implikat jien fil-mewt ta' persuna. Ftit tal-jimilu jien ittellajt il-qorti biex nixet u tellawni biex nixet l-iskwadra tal-pulizija tal-omiċidji quddiem il-maġistrat inkwerenti biex tifmu kemm huwa kattiv u ċib u lest biex jasal għal kollox biex jaħtaf il-poter. Lil Bernard Grech ngħidlu imissek tistħi għal dak li għamilt. Huwa elenka wkoll kif għatta deputati nazzjonalisti ilhom snin ma jmorrux għax-xogħol u jużaw is-siġġu tal-Oppożizzjoni filwaqt li l-kap jiddefendihom ewlenin fosthom huwa semma lil Tony Bezzina. Il-Prim Ministru żied jirrimarka kif il-Partit Nazzjonalista għandu wkoll jippubblika l-kontijiet finanzjarji tiegħu u mhux jibqa' jwaħħal fl-awditur. Dr. Abela pubblikament ukoll qal lil Justin Caruana li l-pajjiż huwa bżonn tal-kontribut tagħha. Il-mexxej Laburista taħarsa wkoll lejn l-ewwel 9 xhur ta' din is-sena fejn l-ekonomija Maltija kibret b'7%. Dr. Abela awgura wkoll il-Glenn Mikallef li uffiċjalment sar Kummissarju Ewropew, kif ukoll semma kif din il-ġimgħa pajjiżna se jilqa' 57 pajjiż għal konferenza importanti tal-OSCE.